Lorenz Gonze għet jissiled bejżewċ fronti fil-Partit Nazjonalista, maġoranza għawija li bħaledwin Vassallo għet titlob biex il-Partit jibqa ajżom il-pozizjoni kontra divorzju, u minoranza oħra zaħira imma soda li għettajt li l-Partit Nazjonalista għandu jibidda l-pozizjoni tijaw biex t r-realtà għara l-vot fil-referendum għatħul ta' divorzju f-Malta. Waqt li kien qed jitkellem fi programm fuq Radio One Edwin Vassal li l partit Nazzjonalista biex ma jbiddilx il-pożizzjoni tiegħu kontra d-divorzju. Ħażin jekk nitolbu wkoll l partit Nazzjonalista ibiddel femtu bħalma bħal makkina u min talab ibiddel femtu fuq id-divorzju pereżempju jew x'inhu l-opinjoni tiegħu fuq iż it tlieta li għadda Lorenz Gondi dikjara ruħu gburi bil-pozizjoni kontra divorzju li tan il-Partit Nazjonalista. Sissa, il-Prim-Ministru għadu ma' kif se vota dwar il-liġi il il ta' divorzju fil-Parlament. Damminkeja appelli kontinwi minn uħut mil-backbenchers nazjonalisti biex il-kaptaħħom jati jom direzzjoni dwar dan il-vot parlamentari.